Simon Camilleri, l-omm li akkużat lill-pulizija li sawtu l-bina għax ma libis maskra f'San Ġiljan, talbet apoloġija fuq il-profil tagħha fuq Facebook. Qalet li l-istorja li xerdet fuq il-medja soċjali hija waħda differenti minn dik li rriżulta mill-investigazzjoni li saret. Ftit tal-jiem ilu, Simon Camilleri kienet qalet li l-pulizija mill-Asta ta' San Ġiljan taw xeba lil-bina, tefuh mal-art b'gundalla ġo rasu u daħluh ġovan u tgħid kemm tawh għax nesa l-maskra. Hija ppubblikat ritratti ta' feriti fuq darbina, iżdissa dak li ġie anke rrappurtat minn ċertu sezzjonijiet tal-medja ġie miċħud minnhom it-tifel stess. Il-pulizija kienet ikkonfermat li bdiet investigazzjoni interna sabiex tistabbilixxi jekk din l-allegazzjoni hix vera jew le. Ftit wara li talbet l-apoloġija, l-omm neħħiet din il-kitba fuq il-profil tagħha fuq Facebook. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pulizija laqgħet l-apoloġija tal-omm. Esprimit id-diżappunt li każijiet bħal dawn jiġu mxandra minn medja mingħajr il-verifiki neċessarji u bekk iwaqqu l-moral tal-membri tal-korp li b'sagrifiċċji għalihom u għal familthom jipproteġu lin-nies.